L-istħarriġ tal-Eurobarometru li sar mill-Kummissjoni Ewropea bejn Ottubru u Novembru li għaddew jikkonferma kif minkejja sitwazzjoni internazzjonali diffiċli, pajjiżna jeżisti livell qawwi ta' ottimiżmu u fiduċja ferm aqwa minn dak fil-bqija tal-Istati Membri Ewropej. Fil-fatt jirriżulta li 26% fost dawk li ġew intervistati qalu li l-kwalità tal-ħajja tagħhom tiebet fl-aħħar 12-il xahar, aktar mid-doppju tal-medja Ewropea. Is-sitwazzjoni rrappurtata f'Malta kienet l-aqwa minn fost il-pajjiżi kollha taż-żona euro u t-tieni l-aqwa fl-Unjoni Ewropea wara l-Iżvezja. Minkejja dan, 31% tal-Maltin sostnew li jemmnu li s-sitwazzjoni tagħhom se tkompli titjieb fit-12-il xahar li ġejjin, minn ġdid l-aqwa proporzjon fiż-żona euro kollha. Fil-Ġermanja pereżempju rata nofs ta' dik f'pajjiżna. Raġuni ewlenija wara dan l-ottimizmu kien il-fatt li l-Eurobarometru jindika li 90% tal-familji f'pajjiżna jemmnu li l-qagħda finanzjarja tagħhom tajba. Mill-ġdid dan kienu kollha aqwa persentaġġ fiż-żona euro. Kważi kwart tal-familji Maltin ukoll jemmnu li minkejja l-qagħda finanzjarja tagħhom diġà tajba, din se tkompli titjieb fi żmien li ġej. Huma biss 8% dawk inkwetati bil-qagħda finanzjarja tagħhom. Ma dawn, 58% saħħu li huma kuntenti bis-sitwazzjoni ġenerali fil-pajjiż, waqt li fl-Ewropa huma biss 44% tal-familji li qalu l-istess dwar pajjiżhom. L-ar sitwazzjoni hi fi Franza fejn 16% biss jaħsbu li pajjiżhom jinsab sew. Kontrast, 79 tal-Maltin u l-Awċin jemmnu li s-sitwazzjoni ekonomika f'pajjiżna hi tajba, titjib ta' 7 punti perċentwali mill-Eurobarometru preċedenti, waqt li fl-Unjoni Ewropea huma biss 38% pożittivi. Ċerti tal-familji f'pajjiżna huma kuntenti bis-servizzi pubbliċi kontra ftit aktar minn nofs madwar l-Unjoni Ewropea. Madwar waħda mill kull 5 familji Maltin u Awċin jemmnu li l-qagħda tal-pajjiż u dik finanzjarja tagħhom se jitjiebu fi żmien li ġej. Dan waqt li l-istess proporzjon qed jistenna titjib fl-impjieg tiegħu jew tagħha. Mentri fl-2012 kien hemm 33 tal-familji f'pajjiżna nkwetati bl-ekonomija. Illum dan il-proporzjon waqa' għal 5% biss. Ir-riżultati tal-Eurobarometru jikkonfermaw li hawn sens ta' fiduċja fost il-familji f'pajjiżna. Minkejja l-isfidi li ġejjin minn żviluppi internazzjonali, il-qagħda finanzjarja tal-familji tagħna tibqa' ferm aħjar minn dik preżenti ta' familji madwar l-Ewropa.